Nuqqas taqbil bejn il-Union ħaddiema Maqdin u l-General Workers Union dwar min għandu l-maġġoranza tal-ħaddiema tal-kumpanija Arriva. Filwaqt li l-Union ħaddiema Maqdin issostni li kienu madwar 280 ħaddiem tal-Arriva li personalment irreżenjaw mill-General Workers Union u sieħbu fil-UHM, il-General Workers Union tgħid irċivet biss 60 riżenja li wħud minnhom huma duplikati. Din il-kwistjoni ilha sejra l diversi ġimgħat biż-żewġ unions isostnu li għandhom il-maġġoranza tal-ħaddiema membri tagħhom. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb sostna li l-Union mi tikser l-ebda drittijiet tal-ħaddiem jew liġijiet tal-pajjiż. Barra minn hekk Tony Zarb qal li wħud mir-riżenji li rċifiet il-Union ġew mingħand ħaddiema li mhumiex membri tal-General Workers Union. Il-Union ħaddiema Maqdin issostni pożizzjoni totalment differenti minn dik tal-General Workers Union. Il-pożizzjoni li l-UHM għamlet protest ġudizzjarju bil-qorti li huwa l-ewwel pass jekk hemm il-darba ma naslux, il għaliex fost affarijiet oħrajn li xużuma li jekk hemm il-darba dawn il-280 ħaddiem taw ir-riżenja tagħhom individwalment bil-miktub, jiena nistenna li General Workers Union effettivament taċċetta dawn ir-riżenji u mhux tintimida lil dawn il-ħaddiema. Fit-tieni lok il-miżata tal-General Workers Union baqgħet tinqata' mill-paga ta' dawn il-ħaddiema meta dawn effettivament irriżenjaw, konsegwentament huwa indebitament moti li General Workers Union dawn il-flus. It-tielet ħaġa l-Arriva wkoll tittifhem għaliex ġiet notifikata bir-riżenji ta' dawn il-ħaddiema illi tirrikonoxxi li dawn m'għadhomx membri tal-General Workers Union imma llum ma' membri tal-Union ħaddiema Maqdin u fil-kuntest ta' dan kollu allura dan il-protest ġie notifikat anke kemm lid-direttur tax-xogħol u l-impjiegi biex jieħu l-passi kollha li jidhirlu opportuni u kif ukoll lill-direttur tal-Data Protection illa għaliex effettivament dawn il-ħaddiema talbu li d-data tagħhom tiġi kkanċellata mir-records tal-General Workers Union ħaġa li sal-lum jidher li għadha ma saritx lanqas. Quddiem din is-sitwazzjoni l-Union ħaddiema Maqdin mhux teskludi li tieħu l-passi neċessarji biex tiddefendi l-interessi tal-ħaddiema.